Hemm min jgħidli u mistoqsija tajba ħafna, imma fejn jidħol l-eżerċizzju? X'nista' nagħmel? Kif nista' jiena jkolli l-aqwa ritorn għall-ħin li qed ninvesti u għall-isforz li qed nagħmel? U hemm min pereżempju jpreferi jmur jimxi, hemm min jippreferi jmur jom milli huwa kollu tajjeb għall-moħħ u anke tajjeb għall-ġisem. Però dak li jgħidulu bl-Ingliż resistance training, jiġifieri eżerċizzji illi fihom aħna qegħdin nużaw l-aktar il-muskulatura tagħna, tajjeb il-muscles tagħna bl-Ingliż, daw ħajjnuna ħafna mhux biss biex naraw aktar riżultati fejn naħarqu aktar xaħam, imma anka ħanżidu dak li jgħidulu bl-Ingliż it-toning il-muscle tone tagħna illi fost l-oħrajn itejjeb anke s-saħħa. Jiġifieri inaqqas anke r-riskju ta' ħafna mart komuni. Ħajjipproteġi anke pereżempju l-organi tagħna iktar forsi minn ċertu eżerċizzji oħrajn u anke ħajolli ir-rata tal-metaboliżmu. Apparti minn hekk ħajjejn ukoll biex aħna nżidu ir-rata illi biha aħna ħanibqgħu jekk nistgħu ngħidu hekk żgħar. Dak li bl-Ingliż jgħidulu anti-aging, indumu aktar ma nixjieħu. Mhux għax inwaqfu l-arloġġ, imma għax il-bioloġija tagħna ngħinuha tibqa' aktar żagħżugħa. Da resistance training bażikament huwa rekomandat li jsir bejn wieħed u ieħor imqar 3 darbit fil-ġimgħa u anke nofsija. Nofsija tajba tkun biżżejjed. Qed nitkellmu fuq eżerċizzji bħal squats, push-ups, lunges pereżempju, deadlifts, illi daw kollha li qed insemmi tista' anke tfittixhom daqsxejn fuq l-internet ħalli tkun taf idealment kif tagħmilhom. Aħna dejjem nissuġġerixxu illi l-eżerċizzju li tagħmel ikun taħt gwida ta' coach kwalifikat u idealment tagħmlu wkoll f'ambjent fejn hemm nies oħrajn illi qed jagħmlu l-eżerċizzju viċin tiegħek jew inkella forsi qed tagħmilhom fuq l-internet hemm nies oħrajn li qed jagħmluhom miegħek għax kif ngħidu dejjem fejn hemm l-għaqda hemm is-saħħa. Għaldaqstant, 3 darbit fil-ġimgħa, nofsija kollox, ta' eżerċizzji li qed iħadmu ġismek kważi kollu huma l-aktar ritorn tajjeb għall-investiment ta' ħin u ta' effort li qed tagħmel biex inti ġib ir-riżultati. Nawguralek is-saħħa.